Dwar l-iżviluppi fl-ekonomija Maltija ingħad li l-ekonomija tal-pajjiż komplet tbatti bir-rata ta' tkabbir annwali fil-prodott gross domestiku tonqos b'1% fuq is-sena ta' qabel. Dan it-tnaqqis għal il-bank huwa dovut għal fatt li naqqas il-konsum privat. L-għoli tal-ħajja kompla jiżdied biex minn 1.5% f'Diċembru tela għal 2.6% f'Marzu u 3.8% f'April, konsegwenza tal-fatt li għolew il-prezzijiet tas-servizzi u dak tal-ikel mhux ipproċessat, kif ukoll tal-materja prima. Il-Bank Ċentrali qal li l-indiċi tal-istoks fuq il-Borża ta' Malta kompla bix-xejra tiegħu l-isfel. Dwar l-isbilanċ tal-Gvern dan kompla jikber minn sena l-oħra. Ir-raġuni għal dan kollu qal il-bank hija li l-infiq kiber b'ritmu aktar maġġel midħul. Fl-istess ħin sal-aħħar ta' Marzu, id-deficit tal-Gvern kien ta' 3.3% meta mqabbel ma' 2.7% fl-aħħar ta' Diċembru tas-sena 2011. L-istess id-dejn tal-Gvern li minn 71.6% tal-prodott gross domestiku dan tela għal 75% it-tliet xhur ta' wara. Il-bank qal li f'termini reali it-tkabbir tal-gross domestiku ser ikun ta' 1.4% u mhux il-1.6% li kien imbassar f'April li għadda. Id-tbassir ekonomiku tal-Bank Ċentrali huwa li l-għoli tal-ħajja ser ikompli jiżdied fis-sena 2012 fl-istess ħin li jista' jkun hemm bżonn ta' aktar miżuri ta' konsolidazzjoni fiskali sabiex il-Gvern jilħaq il-miri fiskali tiegħu għas-sena 2012. Il-bank qal li hemm bżonn li jitnaqqas id-dejn. Qal ukoll li biex tiżdied il-produttività u jitjieb il-potenzjal ta' tkabbir ekonomiku hemm bżonn ta' aktar investiment fl-infrastruttura, fl-edukazzjoni u fit-taħriġ tal-ħaddiema.